Portafol kompletament ġdid ma' responsabilitajiet tiegħu bħala deputat Prim Ministru jinborġu wkoll il-Ministru għas-Saħħa. Hija ġurnata fejn wieħed jiċċelebra l-bidu ta' ħidma b'risq il-poplu Malti Wawċi kulħadd fis-settur rispettiv tiegħu u minn hawnhekk nitilqu dritt tax-xogħol. Jien fil-Ministeru għas-Saħħa it-tabib Deodo Battista li ħal ġurament bħala segretarju parlamentari li ħidmietu ser tkun iffukata fuq l-anzjanità attiva. Onorat li erġajt jgħat parti mill-kabinet, il-priorità tiegħi sintendi ħajkunu l-anzjani. L-intenzjoni tiegħi huwa li you look forward li ssir anzjan. Ilu jservi lil pajjiż f'kull kabinet sa mill-2013 u Bonnici issa huwa l-Ministru responsabbli minn żewġ oqsma marbuta ma' xulxin, l-artijiet u l-akkomodazzjoni. Wieħed mill-ikbar sfidi illi għandha s-soċjetà llum, jiġifieri l-akkomodazzjoni u affordabbli kif ukoll l-amministrazzjoni aħjar, l-aqwa amministrazzjoni anzi tal-artijiet. U allura dan huma żewġ sfidi li ħanuża l-esperjenza kollha li bnejt matul il-karriera kollha tiegħi, ħanuża l-enerġija li għandi biex nagħmlu flimkien id-differenza li minna jgawdu il-poplu Malti Wawċi kollu. Il-Prim Ministru żamm fl-istess dekastieru tal-leġislatura li għaddiet lil Michael Falzon li ħal ġurament tal-ħatra bħala il-Ministru għall-Politika Soċjali u l-Familja. Prioritajiet hemm diversi, ovvjament. L-isfidi dejjem hemm fis-soċjali jibqgħu hemm. L-importanti huma nibqgħu ministeru li jkun miftuħ dejjem u għal kulħadd għal kull min għandu bżonn. Dak hija l-ikbar missjoni li nista' jkollna bħala Ministeru. L-aktar membru parlamentari veteran tal-leġislatura, Anton Refalo, ġifdat bit-tmexxija tal-Ministeru għall-Agrikoltura u s-Sajd, flimkien mal-provvista tal-ikel li żdiedet fin-nomenklatura tal-istess Ministeru li kellu fil-leġislatura li għaddiet. Naħseb li importanti ħafna li da s-settur nagħmluh reżiljenti iktar, sostenibbli, impenjat biex kompli naħdem kemm fis-settur anke fl-interess tal-poplu Wawċi li għal 10 darba konsekuttiva f'dadni bil-mandat tiegħu. B'kontinuità mal-ħidma li wettaq fil-gvern preċedenti, Silvio Xkembri ħal ġurament tal-ħatra bħala Ministru għall-Ekonomija, it-Teknoloġija u Proġetti Strateġiċi. Ma TVM News identifika tnaqqis tal-burokrazija u l-immodernizzar tal-ekonomija bħala prioritajiet għalih. Bla dubju ta' xejn, issa ovvjament bħala pajjiż iridu mmorru għal livelli jmiss. Nafu li għandna ekonomija b'saħħitha, però issa rridu nkomplu bit-trasformazzjoni tal-ekonomija tagħna sabiex nigarantixxu dħul neċessarju għall-Gvern li bekk u nkun nistgħu nimplementaw il-programm elettorali fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti Wawċi għażel sabiex aħna nkunu f'pożizzjoni li nimplementaw. F'kontinuità wkoll mal-ħidma li wettqet fl-aħħar leġislatura, Giulia Farrugia li ġiet ikkonfermata bħala l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat. Onorata li nista' nerġa' nservi f'dan il-portafoll tant importanti fis-soċjal. Dan li stess bdejt nagħmel il-homework tiegħi fuq li ma huma dawk il-prijoritajiet. Se nkun qiegħda niltaqa' mal-ħaddiema tiegħi maċ-ċivil biex inkun nista' nibda nistarta dawk il-magni tant neċessarji biex nibdew nimplementaw il-manifest elettorali. Se jibqa' fukat fuq għawdex il-perit Clint Camilleri li wara l-ġurament tal-ħatra bħala Ministru stqar li l-priorità ewlenija ser tkun il-konnettività għaliex hija vitali għal ġejjieni tal-Gżira. Il-proġett ta' Rural Airfield li rridu naraw iseħħtu din il-leġislatura, kif ukoll possibilment l-espansjoni tal-port, il-vapur il-ġodda għal daqstant nemmen li hemmhekk se nkunu qegħdin nagħtu boost importantissima għal 50 sena li ġejjin fejn tidħol il-konnettività ta' għawdex. Sodisfatt għaliex stqar li hija sfida tas-sew sabiħa loqsma fdati lill-Ministru Byron Camilleri l-edukazzjoni u l-isport. Taffettwa ħafna eluf ta' studenti, ta' żgħażagħ, ta' sportivi li wkoll taffettwa bil-kbir il-soċjetà tal-futur ta' pajjiżna. U allura ħerqan ħafna sabiex nimnu fuq ħafna tajjeb illi hemm, però wkoll li nkomplu nġibu bidliet kbar illi finalment igawdu minnhom il-Maltin u Wawċin. B'dekastieru wiesa u b'responsabilitajiet vari, il-Ministeru għall-Enerġija, l-Ambjent u r-Riġenerazzjoni tal-Porti l-Kbir li reġa' ġifdat fidejn Mirjam Dalli li ma TVM News stqarret li tħares lejn id-deċiżjoni tal-Prim Ministru bħala opportunità li tkompli tibni fuq dak li ħadmet dwaru fl-aħħar snin. Għandna diversi proġetti li diġà bdejna fuq diversi areas differenti, ewlenin fosthom ovvjament fejn jidħol l-enerġija, fejn jidħol is-settur tal-ilma, l-ispazji miftuħa b'mod partikolari il-parks nazzjonali u anke r-riġenerazzjoni tal-Porti Kbir fejn hemmhekk diġà tellaqna pre-market consultation u allura nħares il-qudiem biex fil-5 snin li ġejjin nkunu nistgħu nibdew naqtaw il-frott fuq dawn il-pilastri u l-prijoritajiet differenti.
Taħt il-kappa tal-ambjent dan il-Ministeru nata segretarju parlamentari lil Alixxa Buġeja Sajd li ħidmieta ser tkun iffukata fuq il-ħarsien tal-annimali. Għandi diversi targets li rrid naħdem fuqhom, speċjalment il-ftuħ tal-isptar tal-annimali kif ukoll il-bidu tax-xogħol fuq ir-rehoming center illi għandna fil-manifest measures. Il-finanzi tal-pajjiż ġew fdati għal darb'oħra lil Clyde Caruana li diġà qiegħed iħares lejn appuntament importanti li għandu fi żmien 4 xhur oħra. Gvern ġie elett b'maġġoranza sabiħa, maġġoranza li approvat il-programm elettorali Malta Inti, allura bla dubju naħseb l-ewwel sinjal li rridu nagħtu jkun aktar tard is-sena f'Ottubru meta jerġa' jkollna baġit ieħor sabiex nibdew nwettqu dal-pjan illi dal-poplu Malti Wawċi konkorra lih.